Illum qegħdin hawn kemm bħala management kif ukoll bħala union iffirmajna ftehim kollettiv li qed jagħti direzzjoni ċara ta' fejn sejra l-kumpanija bi pjaċir ħabru li qiegħda sejra tajjeb u ovvjament da jissiġġelizza jkristallizza dik il-pożizzjoni tal-union hemm futur interessanti għal ħaddiema u għalhekk importanti li bil-ħidma tagħna wkoll inkomplu għaddejjin f'dik triq it-tajba li qbadna biex ovvjament inkomplu gawdu l-ħaddiema. Bażikament l-istess bħalma qed jgħid Viktor jiena nisab sodisfatt bħala segretarju li nirrappreżenta l-ħaddiema tal-Union Print. Il-fatt li tal-collective agreement ġie konkluż u fermat. Rajna kif stajna u tejjibna l-kondizzjonijiet u ġibnihom ma' żminijiet tal-lum. U aktar minn kollox il-fatt li qegħdin nerġgħu ndaħlu ċertu serħan il-moħħ u stabilità lill-ħaddiema tal-Union Print għal-futur li ġej.